Ħuti Maltin u Għawċin, u ta' pjaċira lija li għall-ewwel darba mindu naħtart mill-Parlament Malti fil-kariga ta' President tar-Repubblika qed iwasslilkom dan il-messaġġ tradizzjonali ta' żmien il-Milied u l-ewwel tas-sena. Ninsabu fuq l-għadba tas-sena l-ġdida. Żmien li normalment inħarsu lura lejn il-wedit la minna lilna infusna u nqablu ma' dak li wettaqna. Żmien li nirriflettu fuq ir-rebħiet u t-telfiet, il-ferħ u d-diżappunti, it-tluħ u nżul tal-ħajja kif għexnihom f'dan l-aħħar xhur. Żmien li nirriflettu għax iridu li l-futur tagħna jkun aħjar mill-passat tagħna u li t-tama tagħna tissarraf f'azzjoni. Irridu nagħmlu dan kollu fil-limiti tal-umanità tagħna b'sens ta' umiltà, b'sens ta' onestà, b'sens ta' rispett, b'sens ta' responsabilità u b'kuraġġ u mingħajr biża'. Din is-sena l-Ewropa partikolarment fakret il-100 anniversarju mill-bidu tal-gwerra l-kbira, dik il-gwerra li kellha temm il-gwerer suppost. Sfortunatament intilfu miljuni kbar ta' ħajjiet li ġew is-sagrifikati minħabba l-ambizzjonijiet tal-ftit. 100 sena wara dil-gwerra rrieda u 25 sena mill-waqa tal-ħajt ta' Berlin, anniversarju ieħor li fakkarna din is-sena, għataw min jaħseb u jinsisti li l-gwerer u l-ħitan huma żlied vijabbli. Fis-sena 2014, minkejja t-tarif u l-erf miġmuħ mill-ġrajiet qattila tal-aħħar 100 sena, il-bniedem kompla jattakka l-ħajja, iġġarra fis-simboli kulturali u l-memorji kollettivi ta' komunitajiet imxenqa għad-dritt tal-paċi. Rajna tul din is-sena mill-Gaza s-Sirja, mill-Iraq għall-Afganistan, mill-Pakistan għall-Libja, mill-Ukrajina għall-Niġerja, xeni tal-waħx, għadajjar ta' demm, biċċeriji sħaħ umani li jwerru u jniktu lil kull min għandu għal-qalbu il-ħajja u d-dinjità umana. Quddiem dawn ir-realtajiet tal-lum, il-protokoll tas-silenzju huwa immorali. Għaldaqstant, nikkundanna mingħajr ebda riservi tattiċi politiċi, nikkundanna kull attakk fuq il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem, nikkundanna l-vjolenza fid-djar, il-vjolenza permezz tad-dinja virtwali, il-vjolenza fit-toroq ta' komunitajiet u popli sħaħ. Maħsudin bix-xeni riċenti ta' massakru ta' tfal f'istituzzjoni edukattiva fil-Pakistan, imniktin bil-ħtif ta' żgħażagħ fil-Messiku u ta' bniet fin-Niġerja. Nappella biex l-2015 tkun is-sena fejn bħala poplu li joss is-sliem inkomplu nirrakkontaw lill-uliedna, l-tfal u l-żgħażagħ tagħna, l-istejjer ta' fejn il-bniedem falla meta poġġa l-vjolenza qabel il-ħniena u r-raġuni. Għalhekk inħeġġiġkom biex fis-sena li se tibda il-koll kif tistgħu tkomplu taħdmu biex il-politika bla etika u l-militariżmu irriedi u vjolenza oħra jitrażnu. Il-vjolenza ma tagħmilx distinzjoni bejn klassi soċjali, kulur tal-ġilda, sess, sesswalità, età, reliġjon, abilità jew nazzjon. Ma ħajjet il-bniedem ma nistgħux inqablu fejn jaqbel. Għalhekk dak li ma rridux tiġi lilna ma nistgħu qatt inkunu differenti għax jiġi l-ħadd ieħor. Ħuti Maltin u Għawċin, ejjew naħdmu biex nagħmlu minn Malta mudell ta' għaqda u paċi. Ejjew nagħmlu minn Malta belt kapitali fil-Mediterran għal paċi. Sadattant, fl-2014 il-ħelu u l-mort tal-ħajja kif mejxa lokalment baqgħu magħna. Iżda mill-lat pożittiv dal-aħħar 12 xahar innotajt b'sodisfazzjon li ż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti ħadmu għalenija biftit għarfien minn midja fuq diversi liġijiet li tejbu il-ħajja ta' kategoriji u saffi differenti tal-poplu Malti u Għawċi. Bi pjaċir innotajt soċjetà ċivili dinamika, kritika u attiva f'diversi nħawi tal-pajsaġġ dejjem jinbidel tas-soċjetà Maltija. Pajjiżna esperjenza aktar tisħiħ fil-kamp ta' drittijiet ċivili, l-ekonomija kompli tkattar il-ġid u l-firċa ta' servizzi soċjali, skemi, trakkis u għajniniet finanzjarji ħaffew it-toqol tal-ħajja ta' eluf ta' ċittadini Maltin u tminnhom fir-riskju jekk mhux taħt il-linja tal-faqar. Xogħol tajjeb li fl-2015 jeħtieġ li nkomplu nsaħħuh.
L-4 anniversarji mbagħad li pajjiżna ċċelebra tul l-2014 servew biex il-koll nirriflettu dwar il-ġrajiet li sawruna. Riflessjoni li nittama li jenitna narfu l-fatt li m'hemmx preżent mingħajr passat, li l-mixja storika hija wirt kollettiv, li l-istudju korrett tal-passat huwa indispensabbli għal maturazzjoni ta' poplu f'kuntest demokratiku. U li kull aspett tal-passat jeħtieġ ikun analizzat b'mod matur u kompless. L-2015 trid tkun is-sena imbagħad ta' tkomplija ta' din l-analiżi u ta' aktar tagħlim tal-istorja. L-2014 ma kienx nieqsa mill-morru ukoll. Numru ta' istituzzjonijiet pajjiżna għadhom iridu jirbħu l-fiduċja sħiħa tal-poplu tagħna. Ejjew nagħmlu s-sena 2015 is-sena tal-irkupru tal-prestiġju tal-istituzzjonijiet. Mingħajr dan l-irkupru l-istituzzjonijiet ma jistgħux igawdu l-fiduċja tal-poplu. L-azzjoni f'dan il-kamp għandha tkun immedjata. Hawnhekk ir-responsabilità hija kollettiva tal-ħaddiema, ċivili u bl-uniformi, daqskemm tas-superjuri tagħhom u tal-politiċi. Imbagħad b'sodisfazzjon ninnota il-pubblikazzjoni riċenti tal-Politika Strateġika Nazzjonali kontra l-Faqar u l-Esklużjoni Soċjali. Irridu niżguraw li l-2015 tkun is-sena fejn din il-ġlieda tissokta b'mod urġenti u b'mod interdixxiplinarju u interministerjali. L-aqwa mod kif nistgħu nindirizzaw il-faqar huwa bix-xogħol soċjali fil-komunità, viċin it-tbatijiet u l-gwaj tan-nies. B'hekk biss l-ewwel nett nistgħu naraw bajnejna li n-nies ma jażlux li jgħixu fil-faqar jew l-esklużjoni soċjali u fit-tieni nett li l-komunità meta apprezzata u mwiżna b'imħabba b'impenn u b'kompetenza għandha ir-riżorsi biex toħroġ mit-tiġrib tagħha. Dawk li huma nieqsa minn l-affarijiet bażiċi tal-ħajja u noqqasijiet oħra mhumiex kategorija waħda. Uħud minnhom qed ibatu minħabba raġunijiet ta' saħħa fiżika jew mentali jew minħabba ċirkustanzi oħra drammatiċi u għaldaqstant ma jistgħux jaħdmu. Għalhekk nappella biex noqogħdu attenti meta norbtu inizjattivi ġodda ta' għajnuna soċjali ma' xogħol biss. Din il-formola mhux dejjem taħdem u tista' tfaqqar aktar milli tillibera. Imbagħad fil-qasam edukattiv, fl-2015 irridu nagħtu lil uliedna sistema edukattiva aktar rilevanti li tindirizza l-bżonnijiet taċ-ċittadinanza demokratika daqskemm taqdi l-esiġenzi tal-ekonomija. Jien li ġejja minn familja tal-għalliema nifhem sew it-tiġrib tal-edukaturi. Għalhekk minn qalbi insellem lill-għalliema u l-mexxejja edukattivi. Nirringrazzjahom tax-xogħol li qegħdin jagħmlu b'risq uliedna u nitlobkom tkomplu tal-moħħ b'impenn, b'imħabba u b'sens ta' ġustizzja soċjali. Nirringrazzja l-awtoritajiet edukattivi u nitlobkom biex tkomplu timpenjaw ruħkom ħalli titjib l-esperjenza edukattiva bit-tama li l-edukazzjoni tkompli tikkontribwixxi għal mobilità soċjali u l-iżvilupp ekonomiku. Sadattant l-ambjent huwa l-pulmun ta' pajjiżna. U fl-2015 irridu nkomplu nipperswadu lil xulxin li meta nfaqru l-ambjent inkunu qed immardu l-poplu. Jekk mhux se noqogħdu attenti se nħallsu prezz qares ħafna għall-azzjonijiet tagħna f'dal qasam. Żgur li ma nistgħux inkomplu niggravaw is-sitwazzjoni. Irrid infakkar lill-awtoritajiet f'dal qasam li d-deċiżjonijiet dwar l-ambjent huma deċiżjonijiet etiċi qabel huma tekniċi jew legalistiċi. Kull settur li jmiss mal-ambjent tagħna irid jagħmel eżami tal-kuxjenza dwar imġibtu f'dan il-qasam bit-tama li l-kelma sostenibbli ma tibqax kelma firħa, iżda tkun tassew il-linja gwida tal-operat ta' pajjiżna. Imbagħad nixtieq nara aktar għaqda bejnietna f'dan il-familji tagħna, fil-komunitajiet tagħna u f'pajjiżna. Nixtieq nara aktar diskussjoni u possibilment aktar ftehim bejn il-politiċi tagħna fejn jitlu oqsma li joqtu tant mill-qrib il-ħajja tan-nies. Kif sostnejt mill-ewwel ġurnata tal-presidenza tiegħi, huwa meta ninaqdu li nistgħu nifhmu wieħed lill-ieħor, li nistgħu ngħadru l-xulxin, li nkunu ta' spalla l-xulxin fil-mumenti diffiċli tal-ħajja. Dakinhar sostnejt ukoll li rrid nkun qrib ħutna Maltin u Għawċin li jinsabu l-bogħod minn xtutna u dan għaliex Malta tibqa' timmissjhom, tibqa' għandha bżonnhom.
Eżis ħuti Maltin u Għawċin emigranti, intkom tibqgħu marbutin ma' qalbna. Intkom tistgħu tagħtu viżibilità mill-aqwa lil pajjiżna. Dan il-pajjiż żgħir f'post mill-aktar strateġiku fid-dinja. Aħna gburin ħafna bikom, għaliex kull fejn mortu xerrittu l-fama tagħna bħala poplu ħawtilu bieżel, bħala poplu li jħobb il-paċi, bħala poplu li huwa gburi bl-identità u l-valuri tiegħu. Jien il-President tagħkom ukoll, għax Malta tagħna hija pajjiżkom ukoll. Komplu ħobbu lil Malta, kellmu lil uliedkom fuq pajjiżna. Inhuhom isiru jafuha għax aħna nħobbuhom ukoll bħala parti minn ġensna. Irridu naħdmu biex impoġġu fuq quddiem il-virtù u l-valur tal-imħabba taħwa Maltin u Għawċin biex permezz hekk jibqgħu jiddominaw ir-rispett, it-tolleranza u d-dinjità. Laqda tfisser ukoll solidarjetà ma' min hu vulnerabbli fis-soċjetà tagħna, ħalli kulħadd ikun jista' jgħix b'dinjità. Jekk fl-2014 otorna f'xi joqsma, wiċċi minn quddiem imma ngħid li l-ġenerożità u s-solidarjetà tal-poplu Malti u Għawċi baqgħu b'saħħithom. Din l-ġenerożità jien ġarrabta mill-qrib permezz tal-attivitajiet marbutin mal-Malta Community Chest Fund. Rajt xmara ta' nies li trid tagħti ħinna, saħħitha, erfitha u flusa b'risquħutna Maltin u Għawċin fil-bżonn. Hawn appella li nkomplu nkunu ġenerużi. Dan iż-żmien tan sabiħ niftakru f'dawk fostna li għaddejjin minn mart serju, dawk li qed jirċievu kura speċjalizzata, kemm hawn Malta kif ukoll dawk li jingħataw kura barra minn Malta, u dawk nistgħu nsalvawlhom ħajjithom. Grazzi minn qalbi f'isem dawk kollha li ser jibbenefikaw mill-ġenerożità tagħkom. Ħuti Maltin u Għawċin, fil-waqt inawguralkom mill-tieni faqda sħiħa bejnietna u sena ġdida mimlija saħħa, risq, paċi u għena. Irrid nirringrazzjakom minn qalbi tal-li għallimtuni bl-esperjenzi tagħkom tul dawn ix-xhur lilni fil-Presidenza. Inħossni tassew gburija bikom.